صارت نافلي مكين مولاي كلمتك مقادسة قلب وضالي نقاد بالجسم تبنك هاي فين املي مهابة فين الميلادة امتى مريم تولي امين تشفي الروح. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, il-ħobs tal-ħajja, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa tibda l-ġurnata biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fejn Ġesu jgħidilna min jiekol ġismi ikollu il-ħajja. Biex niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, inti treq lejn il-missier, mulej ħnina. Kristu, inti l-ħobs tas-sema li niżel mis-sema, Kristu ħnina. Mulej, int id-dawl u l-verità tagħna, Krist mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. L-udieta din nofru huwa b'sufraġġju ta' Antonja Buttigieg. Nitolbu. O Alla tista' kollox, aħna għarrafna l-grazzja tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Għamel inqumu għal-ħajja ġdida biex ngħixu għalih f'imħabba tal-Ispiritu Santu, bibni Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Sawl li kien għadu bil-qawwa kollha jedded bil-mewt lid-dixxipli tal-mulej mara ant il-qassis il-kbir u talbu jagħtih it-triq għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-mulej u jaħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku f'daqqa waħda idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf l-art u sama leħen jgħidlu, Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U wieġeb, min int mulej? U l-leħen wieġbu, jiena Ġesu li inti qiegħed tippersegwitah, imma issa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semew il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh min idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax u la kiel u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxieplu jismu Ħananija. Derlu l-mulej u qallu, Ħananija, hawn jien mulej wieġeb. U l-mulej qallu, qum u mur fit-triq li jgħidula id-dritta u hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dejra wieħed jismu Ħananija, dieħel ħdejh u jqegħdlu jdeh fuqu biex jerġa' jieħu id-dawl. Ħananija wieġeb, mulej, jiena smajt mingħand ħafna fuq dan ir-raġel kemm għamel ħsara lill-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm. U issa qiegħed hawn bis-seta' mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil dawk kollha li jsejħu ismek. Iżda l-mulej wieġbu, mur, għax dan ir-raġel hu għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u islatin u quddiem ulied Iżrael. Jien stess għad nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija tela lejn id-dar ta' Ġuda. Daħal qiegħed ideħħ fuq Sawl u qallu, Sawl,
hija il-mulej Ġesu li derlek fit-triq inti u ġej hawn batni biex terġa' tieħu id-dawl u timtela bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' bħal qxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammed, kiel xi ħaġa u ħa r-ruħ. Għal ftit jiem qatt mad-dixxiepli f'Damasku u malajr beda jxandar lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh intom popli il-koll. Alleluja, alleluja, alleluja. Għax kbira hi t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Min jiekol ġismi u jixrob demmi, jibqa' fija u jiena fih jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, il-lut tlewmu bejnietom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixrubux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu il-ħajja ta' dejjem. U jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u dammi tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni il-missier li hu ħaj u jien ngħix missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobż li niżel mis-sema, mhux bħal dak li kienu missierietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobż jgħix għal dejjem. Dan Ġesu qalu huwa u jgħallem fis-sinagoga ta' Kafarnaum. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija ħaġa sabiħa meta nkunu nafu il-verità jew is-sens ta' dak li se nagħmlu, ta' dak li nażlu, li nħadnu u l-bqija. Ġesu illum jagħmlilna dikjerazzjoni ċara, tant ċara illi min ma jkunx hemmen fih jitħawwad kif tħawdu l-lut. Meta qalilhom li huwa l-ikel tal-ħajja, ġismu u demmu huma l-qofol tal-ħajja nisranija. Smajna wkoll l-episodju ta' San Pawl illi kemm midħla tar-reliġjon ludija u kemm wieħed minn dawk il-kbar akkaniti tant li beda jaqtol ukoll l-inżara. Imma ma kienx jaf il-Ġesu u għalhekk kien jaħdem u qatt ma jagħmel ċant profitt anke fir-reliġjon. Imma x'ħin Ġesu se jaħlu, x'ħin allura iltaqa' ma' Kristu, ħajtu bidlet kompletament. Għaliex min hu marbut ma' Kristu għandu is-sens tal-ħajja. Fil-Vanġelu smajna 3 kelmiet interessanti, jgħid min jiekol ġismi jixrob demmi għandu il-ħajja. U mbagħad jgħid min jiekol dan ħobż għandu il-ħajja ta' dejjem. U jerġa'
min jikol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Huma tliet kelmiet li ifissru waħda aqwa minn oħra. Xi tfisser il-ħajja ta' dejjem? Mhix jirriferixxi biss għal ħajja wara l-mewt, wara il-tmiem tad-dinja min jaf kemm il-miljun sena li jgħaddu. Imma importanti illi illum ngħixu l-ħajja ta' dejjem, jiġifieri li narfu is-sens tal-eżistenza tagħna. Għax aħna l-insara moqogħdin ma' Kristu nkunu nafu kemm minn aħna. Allura nkunu nafu li aħna l-maħbubin minnu għax ħalaqna għax bija tiegħu. U nkunu nafu wkoll fejn sejrin, nafu triq. U li min hija triq? Mhix dik tal-verità li turina minn aħna fir-realtà u tagħtina l-grazzja li naċċettaw il-ħajja tagħna biex ikollna sens ferrieħi. U mbagħad tgħidilna illi l-ħajja ma tispiċċax. U għalhekk aħna li kuljum niċċelebraw l-Ewkaristija, kuljum għandna dik il-qawwa, dik il-grazzja li jekk inkunu maqogħdin ma' Kristu anġeddu kompletament, kontinwament il-ħajja tagħna. Għalhekk il-Knisja tiċċelebra l-Qudiesa kuljum, anke jekk fis-sens mhux obbligatorju ħlef il-ħadd, ma mhux kwistjoni ta' obbligatorju, kwistjoni ta' bżonn, ta' esiġenza. Jien għandi bżonn l-ikel biex ngħix, jien għandi bżonn Kristu biex ngħix il-ħajja tiegħi umana mod seren. Din hija l-qawwa tal-grazzja tal-fidi li għandna. Allura ejjew kull darba li tiċċelebraw l-Ewkaristija niftakru dan. Min jiċċelebra l-Ewkaristija għandu s-sens tal-ħajja, speċjalment meta nibdew il-ġurnata bil-Qudiesa. Għandna din il-grazzja biex narfu kif ngħixu serenament is-sitwazzjoni diffiċli bis-slaleb tagħha ta' kuljum. Ejjew inħallu l-mulej jitmana, imantnina bil-ħobs tiegħu li huwa għall-mħabba li hija l-preżenza ta' Ġesu, kemm permezz tal-kelma fil-Qudiesa u kemm permezz tal-ikel veru il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Din hija grazzja u għandna bżonn napprezzawha biex nikbru dejjem moqogħdin miegħu stess. Il-Missier bat lill-Ibnu Ġesu biex ikun l-ikel u xorb spiritwali ta' dawk li jemmnu fih. Nitolbuh biex aħna li niklu dan il-ġisem u nixorbu demmu fl-Ewkaristija ngħixu dejjem fi Kristu. Għall-mexxejja tal-Knisja biex jaħdmu bil-ħeġġa apostolika ħalli jxandru l-Kristu l-xox lill-bnedmin kollha nitolbu. Għal-popli kollha tad-dinja biex jarfu l-fedeltà u l-imħabba tiegħek ta' missier nitolbu. Għat-tfal li qed iħejju ruħhom għall-ewwel tqarbila u għall-griżma biex il-laqgħa tagħhom ma' Kristu fl-Ewkaristija u fl-azzjoni tal-Ispirtu Santu tinbina fuq konvinzjoni ta' fidi li ma tmut qatt nitolbu. Uniti agli amici di Roma, preghiamo insieme perché la nostra comunione con Cristo ci porta continuamente, ogni giorno, un modo di vivere il cammino della conversione, perché possiamo stare veramente uniti anche tra di noi. Nitolbu, Isman. Għalina li nieħdu sem kull jum fl-Ewkaristija biex nuru l-emejjel li aħna ngħixu fi Kristu bis-saħħa ta' dal-ikel spiritwali nitolbu. Nitolbu għal-morda, speċjalment dak li din isegwuna,
permezz tal-servizzi soċjali perché nistgħu nagħtuhom koraġġ li din nitolbu għalihom illi mhumiex weħidhom anke jekk dik id-batija fil-kmamar tagħhom jew l-istorjiet. Jalla l-mulej jagħtihom il-kuraġġ li jingħaqdu ma' Kristu, nitolbu. Nitolbu wkoll skont l-intenzjoni personali tagħna. U Alla, int wassalt titmiem l-opra tal-fidwa tagħna fil-misteru tal-għid ta' ibnek il-waħdini. Għamel li aħna li nħabbru bil-fidi l-mewt u l-qawmen tiegħu fis-sagrament tal-Ewkaristija ikollna dejjem sem fid-don tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek. Frott tal-artu xol il-bidem li minnu Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan l-imbit li għedin nofrulek, frott tad-dila u xogħol il-bniedem li minnu Israelina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dolodu nistqarru l-glorja tiegħek u iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmux aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħdu joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jieqaf qatt jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-angli jidhrulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis. Imbierek minn ġej fi sem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet.
għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej biex għandu bil-fidi. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrurek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbok til-għana għawn u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wattaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tal-Anton, mal-Ministri u l-poplu għaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddeja tiegħek Antonja Budiġieċ li joġbok is-sejħila l-għandek minn dinja. Ftakar futna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqassom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fil-missier natolbu jagħtina l-ħobs ta' kuljum, imma lina il-ħobs prinċipali huwa l-imħabba t'Alla, huwa Kristu. Ejjew biex kuljum niftakru li aħna maħbubin minnu għax aħna wlidu. U għalhekk nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jidha fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda l-iżdam id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħalilkom islem, natikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tagħna danu Ġesu, danu l-ħarruf tagħna li jneħħi d-nubet ta' dinja. ħajġi naħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisna għal-ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek.
Alla kbir mulejn tal-aloni Sultan Qawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Qaddis Qawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Infaħru il-mulej billi ngħidu għal 3 darbiet. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. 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 Nitolbu ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sakrifiċċju li jibnek ordnana nagħmlu tifkira tiegħu ikun jistwilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel ma nħallu l-santwarju, ngħidu talba flimkien tlita Mart il-Madonna biex tħarisna u nsegwu l-kelma ta' ibnu, ta' bina. U għalhekk ngħidu: Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina met-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.